xi qabelkom ħalli Inselmulkom, sinjuri, nilqawkom għal xuta naħna. Għadna bix-xort sa xed nagħtu donazzjoni lil Puttinu tal-li qegħdin casual. Ara naqra. Però illum ibqgħu magħna programm mimli daq żbajda ħanitkellmu mal-anzjani, ħanitkellmu mat-tfal, ħankunu qed induru diversi suġġetti minn ġenerazzjonijiet differenti. U jekk taraw xi ħaġa interessanti batuna dejjem fuq shooter@danusan.com. Issa, mill-bidu tas-sena sal-lum, il-Pulizija għamlu 280 breathalyzer test. Kemm taħseb illi huwa l-ammont li sabu n-nies fis-sakra? 280? Mill-280? 157 xi ħaġa hekk sabu nies fis-sakra, ġifieri hija kemm xejn għolja. Ħela kbira. Ħela. Nofs it-tefstijiet qed ħanadlek bl-eżattanzi. Jiġifieri da qed nagħmlu 280 test minn kemm jiġina. Tajjeb? Tnaqqas 157 li kienu ċerti. Tajjeb, jibqa' 123 test li armejni ħal xejn. Tajjeb għax inti tħobb pjaċir. Ħasra, qabel immur noħroġ test li jiswa l-flus, nagħmilhom testijiet li ma jiswux flus, ma jaħlux. Jien naf tagħmilhom il-famuż test ta' żmien tan-najt iżda kien ikun. Jiġeluk timxi fuq il-linja. Jew inkella test tal-PP. Test tal-PP mela l-Pulizija qed jagħmel test tal-PP mhux raġel timur il-laboratorju x'qed timmaġina ċaqa tisbuħa naqabja b'dak l-abjad li jixel bil-fanal. Għalli tara, titlaqilhu bil-lejl hemm u jrid jolqotha. Fimt? U n-nisa x'jagħmlu? Nisa jridu jmorru. Isimgħu minnu ħanifqgħu ħammorru l-active aging ta' fejn? Pembroke illum. Pembroke. U murint għax Ħana. Kieku mur ta' Pembroke kważi fl-erja tiegħi. Bħalma ħataraw minn ftit ieħor l-anzjani ta' Pembroke bħalissa kuna qegħdin jieħdu dak li jgħidulu il-First Aid Course. X'inhi d-differenza meta qed tagħlem il daw in-nies li huma responsabbli għan-nepotijiet, għat-tfal, x'inhi d-differenza? Iktar responsabilità. Inti trid tkun at all ages għandek sitwazzjonijiet differenti, responsabiltajiet differenti, però jekk inti tkun taf is-suġġett, tkun qed tieħu l-prekawzjonijiet li hemm bżonn. Allura jekk inti għandek tifel jew tifla illi taf li dina tkun mill-mod imqarba jew qarib iktar. Tajt mela jien hemmhekk dak il-bib nagħlqu. Importanti tibqa' taġġorna ruħek il għaliex jista' jkun jinbidlu xi affarijiet. Mhux se jinbidel drastikament, taf xiġifieri. L-sin hemm jibqa'. L-sin u tan-nisa. Għandna pjanta msemmija lih. Jiena nawguralkom biex kollha kemm intom sewwa issiru first aiders u salvaw in-nies. Ma jsalvaw ma jiġri xejn. Imma jekk jiġri f'idejkom. Ma jweġġawx huma. Ma jweġġawx bellaw biex daw kollha illi huma mħajrin li jieħdu dan il-kors imorru fuq l-active aging tal-erja tagħhom u japplikaw għaliex xi ħaġa vera importanti għal kulħadd. U dejjem nisħu l-importanza tibqgħu xi dar waħedkom għaw fejn tmorru fejn tieħdu pjaċir fejn titgħallmu xi ħaġa u fejn tħossukom attivi fiċ-ċentri tal-anzjanità attiva ħabib tagħna. Ejwa, u jiena ħassejt li għandi nistaqsi domanda forsi klixxe. Leġittima li tfal tagħna mhux tagħna tnej, imma tfal li nġibu fuq il-programm u l-domanda kienet jekk jixtiequx li jiżżewġu. Jiena t-tifla qalet li ħad tibqa' miegħi. Għaldejja. Inti beħsibek tiżżewweġ? Għax ma jkolli ġabtit. U għaliex ma jkollok xabtit imma? Ma nħobbx arosa. Imma d-dejqek għax girl forsi? Waħda li d-dejjaqni. Il-mi? Lewa. Għax girlfriend tiegħek jew x'inhi? Il-ħabbiba tiegħi. Imma t-tela li d-dejqek? Ovvja, diġà għandi boyfriend. Ġa għandek boyfriend? Għax il-boyfriend x'irid ikollu l-aħjar? L-aħjar xejn. Xifi xejn? Ridaka li għandi jien. Kum bħalek eżatt. Meta tiżżewweġ suppost ix-xerja, Sama bil-najf. Bat li waħda lija waħda liħ. U taħseb li trid ħafna flus biex tiżżewweġ? Tixtri l-ħafna tfajjariet. Tipo eżempju xixxilhom. Trid ħafna ġieġ għax għaġod naqra minnhom. Ma għandhom il-glassi sekk. U mbagħad jekk jikissru għandhom ieħor par. Daw qed ngħidu tfajliet. Iva. Le. Għaliex ma tix tiżżewweġ? Għax għandi d-dar, id-dar għandi toys, mbagħad nilab bihom. Alright, ma għandha xejn taqsam ma li tiżżewweġ, imma insomma taf x'inhi tiżżewweġ. Imma meta riġi merit tkun xed.
Għandek dik raġun hemmhekk vera. Imma taf għalfej. Jena minn hawn xi nagħti parir in-nies li huma mdejqin fiż-żwieġ tagħhom tajjeb kif jistgħu jħossuhom aħjar. Qabdu l-video tat-tiċ. Għal il-memorji. Xaw minn għadu nitjax. U għaraw kollu blura. Bir-rewind. Sakemm jasal il-moment fej iċ-ċurket joħroġ il-barra mis-sofa. Voilà. Dax Għada